L-iżvilupp fuq il-Għasel jikkonsisti f'26 appartament u garaxxijiet. Żvilupp li skont l-għaqdiet ambjentali ta' pajjiżna qed isir f'żona protetta il barra mill-iżvilupp. L-erba' filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet l-għaqdiet ambjentali qalu li l-Outline Development Permit inħareġ fuq proġett għall-bini ta' dar tax-xjuħ biex imbagħad il-Full Development Permit ħareġ għall-bini ta' appartamenti. Qalu li l-importanza tas-sit huwa rikonoxxut kemm internazzjonalment fost l-oħrajn mill-ġnus Magħquda kif ukoll lokalment mill-Awtorità għall-Iżvilupp u l-Ippjanar il-MEPA. Astrid Vella minn Flimkien l-Ambjent Aħjar qalet li dan l-isfreġġju sar wara r-riforma tal-MEPA. Semmiet widin oħra li spiċċaw fil-mira tal-iżviluppaturi fosthom il-witt tal-Marċa, il-witt tal-Baħrija u witt Inċita. Alex Vella mill-Assoċjazzjoni tar-Ramblers ikkundanna dan l-iżvilupp u ddeskriva r-riforma fl-awtorità bħala waħda kosmetika. Al kontrarju ta' dak li qalu l-għaqdiet ambjentali, il-MEPA qalet li l-permess għal dan l-iżvilupp huwa skont il-liġi. Sissa diġà nqerdu numru ta' ħitan ta' sejjieħ, girna u ammont sostanzjali ta' siġar.